Fuq inizjattiva tal-Kunsill Lokali tal-Imtarfa, 3 entitajiet ingħaqdu sabiex shelter li kien żdingat u abbandonat ser jingħata lura lill-komunità. Ix-shelter tat-tieni gwerra dinjija tnaddaf is-sibt filgħodu minn diversi membri tal-Imtarfa Scouts Group, il-grupp ta' drama kif ukoll tal-Baden Powell Scouts, bilan li l-post jerġa' jsir diċenti. Ix-shelter fih madwar 100 metru tul. Is-Sindku tal-Imtarfa Daniel Joan Attard stqarr li l-ħsieb huwa li x-shelter jerġa' jinfetaħ għall-pubbliku fis-27 ta' April, jum l-Imtarfa. Permezz ta' dan il-proġett ingħaqadna lkoll flimkien biex minn post abbandonat u li kienet iservi bħala dump yard innatfuh u nagħtuh lura lill-komunità filwaqt li nfakru lil kulħadd dwar il-wirt storiku rikk illi għandna f'dan il-lokal. Stephen Bonello, wieħed mill-volontiera, fissrilna kif għal bosta snin dan ir-raħal serva bħala ċ-ċentru tal-Ingliżi. Fil-fatt matul l-1890 imbnew kwartieri militari u aktar tard sptar militari. Dan ix-shelter qatt ma ntuża mill-Maltin, iżda kien lest biex jintuża f'każ ta' attakk mit-Taljani. Xhieda ta' dan hija l-partikolarità ta' dan ix-shelter li m'għandux statwi u ikoni reliġjużi oħra. Tkellimna mal-volontier Stephen Bonello. Ħadim dejjem ħafna mal-entitajiet ukoll kull ma kollhom bżonn u rajna din l-okkażjoni u qed il-Kunsill aċċetta li jiena wkoll nidħol għal din mal-entitajiet kollha biex nagħmlu dan il-proġett verament sabiħ għalina l-Imtarfa.